Mijiet ta' Maltin u Għawċin jirrikorru għal programmi mħejja mid-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa li jsiru bil-għan li jindirizzaw il-problema tal-obeżità f'pajjiżna. Dan fid-dawl li f'Malta r-rata allarmanti ta' nies obeżi. Fil-fatt, statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li fil-waqt li r-rata medja fl-Unjoni Ewropea ta' nies obeżi hija ta' 14.9 fil-mija, ir-rata f'Malta hija ta' 25.5 fil-mija. Fil-ġimgħa li tfakkar il-jum kontra l-obeżità, il-nutritionist Programmi spjegat li mal-400 persuna kull sena jattendu għal programm imħejji speċifikament għall-adulti li jixtiequ jitilfu piż. Programm ta' telf ta' pis jismu Pis Tajjeb Tul Ħajtek li hu f'diversi lokalitajiet f'Malta u Għawdex huwa programm ta' 12 ġimgħa fejn nies li għandhom piżejjed jistgħu jattendu jkollhom sessjoni ma' nutritionist u sessjoni ta' attività fiżika fil-ġimgħa. Spjegat kemm huwa importanti li t-tfal jidraw bdieta tajba minn età żgħira ħalli minn tkunitom jipprevenu l-obeżità. Għamilna programm mal-Unjoni Ewropea fit-tfal tal-kindergardens f'diversi lokalitajiet fej għallimnihom id-drawit tajbin għas-saħħa bħal pereżempju jixorbu l-ilma, jiklu ikliet ħfief u ikliet li huma tajbin għas-saħħa, jiżidu l-attività fiżika u kemm jista' jkun inaqsu l-imġiba sedentarja. Ukoll f'dal-programm qassamna xi fuljetti għal ġenituri biex huma almenu jippruvaw jkomplu daw id-drawit ukoll id-dar. Biex anki jekk l-obeżità hija pjaga li qed tiżdied madwar id-dinja, Malta qed tagħmel il-parti tagħha biex iżid l-għarfien u l-edukazzjoni sa minn età żgħira. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.